Nitrattaw issa xogħlijiet fl-iskejjel fejn matul is-sajf li ġej se jsiru bi 3 miljun euro f'xogħlijiet ta' natura infrastrutturali u anke manutenzjoni fatta skejjel pubbliċi. Il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada, Filip Rizzo, spjega li għaddej ix-xogħol ukoll fuq il-bini ta' żewġ skejjel ġodda u qed ikunu pjanati oħrajn għal San Pawl il-Baħar, Marsa Skala u Rabat Għawdex. Għandha d-dettalji Ruth Castillo. Dik li saftitilu kienet skola sekondarja ta' Subin f'Ħażebbuġ, mill-bidu ta' sena skolastika l-imis se tilqa' l-istudenti ċkejknin tal-primarja. Fl-iskola għaddej xogħol infrastrutturali estensiv mill-Fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada bilan li l-iskola tilħaq l-esiġenzi tal-istudenti. Tiġdid totali kif qed tara inti, jiġifieri mit-tiles, mit-toilets, mill-plumbing, mill-elettriku. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada, Filip Rizzo, spjega li din hi waħda mid-diversi skejjel fejn ser isiru xogħlijiet waqt li l-istudenti ikunu bil-btajjel tas-sajf inkluż l-istallar tal-lifts foħut minnhom. Se nkunu qed nagħmlu dan ix-xogħol fix-xewkija Għawdex, fil-primarja tal-Gargur, fil-middle school tar-Rabat. Għawwek fil-Żebbuġ Primary u fil-Kinder ta' Maġembna. Dawn joddu spiża bejniethom ta' 3 miljuni jekk tot 400,000 li huma tal-lifts ġodda. Is-Sur Rizzo qal li fis-sajf se jsir xogħol ieħor ta' manutenzjoni fatt ta' skejjel fil-kulleġġ ta' Għawdex, fosthom fil-primarja tax-Xewkija tal-Arb ta' Kerċem, tas-Sannat u tal-Għala. Qal li fil-programm ta' bini ta' skejjel ġodda f'din il-leġiżlatura se jkun sar investiment ta' 91 miljun euro fuq 13 il-skola ġdida. Bħalissa dej ix-xogħol fuq żewġ skejjel ġodda, waħda li tinsab nofs triq bejn ħaddingli u Rabat u oħra fħal Kirkop li fi kliem il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada mistennija jilqgħu l-ewwel studenti fis-sena skolastika l-imis. Oħrajn għadhom qed ikunu pjanati. Huma l-awra ta' San Pawl fejn sa ssir skola kbira għal 6 metru għax il-popolazzjoni hemmhekk qed tesplodi, Marsa Skala, il-primarja ta' Marsa Skala u b'ħafna talb nisperaw li nleħqu wkoll skola primarja ġdida fil-Rabat Għawdex għaliex dik l-iskola għandha 160 sena. Is-Sur Rizzo li jingħata l-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni xarejn ilu qal li se jwessel konsultazzjoni dwar l-ippjanar tal-iskejjel ġodda u rinnovar f'dawk eżistenti.